tiegħi nista' ngħid li l-mużika tgħinek, imma l-isport huwa importanti ħafna wkoll. X'tibdil isir f'dawn l-atleti, f'dawn iż-żgħażagħ tagħna tfal li għandna magħna. It-tibdil huwa kambjament li huwa ma tistax issib kliem kif tpoġġi eżatt. Dawna jinbidlu mill-lejl għan-nar. X'kiekom ma nagħmilx training bil-kelli nikol daqs ballu mbaraxni ġi. Il-dik, jiena rrid ikun kważi wasalt u jrid tkun ġiet. Imma jħasbitni li jinġi bit-takkuna. Ħallejni ħal-artiju! Hija kawża tajba ħafna u billi tagħti xi ħaġa ħasra milli għandek inti, jekk inti dik it-tik iktar fortunat minn ħadd ieħor għalfejn m'għandekx tagħti u tgħin.